L'ekonomija sejra tajja bu jien kifet nħallas iktar. Huwa veru. Mod konkret, ġifieri xkont qed tipprova tajt inti? Għamilt sewwa ħafna li semmajt il-klib sa. Inti sitta. Iva, u ngħidlek għaliex. Mhux barra minn barra minn Malta di. Le le, ma. Tieni eżempju konkret x'tintaxxa. Tittifimni x'qed ngħid. Ejja ma naġrux. Aħna qbajt. Le ma n-nies qed jibgħatu, bażax tgħidilhom ma jaġrux. Mhux se nagħtu każ id-deċiżjoni ta' hija deċiżjoni politika. Xarabank, il-programm Black Antunieri ma' kulħadd.